Issa uffiċjali imbeda il-proċess sabiex il-fera żagħżugħa tal-Partit Nazzjonalista Teamstart li tiffoka partikolarment fuq l-adolescenti tissieħeb mal-Kunsill Nazzjonali Żgħażagħ waqt laqgħa mitluba mill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-Isportu Żgħażagħ Robert Kutajjar huwa talab sabiex wara li ssejlu madwar sena u nofs iffurmati jinbeda il-proċess bil-għan li Teamstart jiġu konsidrati għall-affiljazzjoni mal-KNZ. Waqt it-tieni laqgħa li kellu mal-KNZ l-ewwel waħda wara l-kriżi tal-pandemija, Robert Kutajjar irringrazzja lill-Kunsill tal-ħidma sfiqa li għamlu kontinwament. U spjega wkoll li fih dan il-Partit Nazzjonalista imbeda proċess ta' laqgħat bejn l-MZPN u Teamstart sabiex grazzi għal ħidma konġunta tagħhom il-partit joffri proposti validi dwar il-politika nazzjonali taż-żgħażagħ. Robert Kutajjar sostna illi il-Partit Nazzjonalista jemmen bisħieħ illi żgħażagħ posthom fuq quddiem u l-vuċi tagħhom għandha tinstema' mhux biss bħala spettaturi iżda bħala protagonisti ewlenin għaliex huma il-preżent u l-futur ta' pajjiżna. Waqt il għamlu l-intervent tagħhom il-President ta' Teamstart Thomas De Martino kif ukoll il-President tal-KNZ Chiara Vassallo.